Fl-aħħar xhur kien hemm sforzi fil-Partit Nazzjonalista biex l-eks Ministru Tonio Fenech jibda jitwarrab ftit ftit, u l-istess ħsieb kien dwar l-eks Ministru George Pulicino. Iżda ftit tal-ġimgħat wara li l-Partit Nazzjonalista pprova jagħti l-impressjoni li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ser ikollu kandidatura ġdida, Fenech għamilha ċara li hu ser jerġa' jkun kandidat, dan meta mistoqsi minn One News dwar il-kandidatura tiegħu. X'għurri se nikkontesta l-elezzjoni ġenerali, m'għandix dubju. Grazzi. It-tensjoni bejn in-nies ta' Tonio Fenech u George Pulicino u dawk tal-kap Simon Busuttil laħqet il-qofol tagħha fis-sala tal-voti wara t-telfa kbira li l-Partit Nazzjonalista ġarrab fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dakinhar nies qrib tagħhom u eks impjegati fil-Ministeri li kienu jmexxu instemgħu jgħidu li Busuttil huwa waħda mill-problemi ewlenin għall-Partit Nazzjonalista. Jidher li dan wassal biex tkompli tikber it-tensjoni bejn iż-żewġ gruppi u dawk kontra Fenech u Pulicino qed jgħidu li l-Kummissjoni li tapprova l-kandidati mmexxija mill-eks Ministru Joe Borg m'għandix tħallihom ikunu kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss.